għadna kif spiċċajna seduta oħra. L-lum tal-limna li n-effetti hemm 11 persuna oħra minn tal-inqas li għandhom il-rapport sħiħ tal-inkjesta e-grant jew aċċess għalih. Tallimna wkoll li l-assistent head tal-komunikazzjoni fl-uffiċċju tal-Prim Ministru tkellmet diversi drabi fuq dan ir-rapport, però fuq kollox ma kienx kempri ħlief fuq dak li rigwarda lilu biss. Fimna tallimna kif Sur Carbone, li huwa deputat head tal-komunikazzjoni, laqqas biss jidher li ara r-rapport għax laqqas l-ewwel paġna ma kien jafx fih qabel ma ħareġ biex fassal il-messaġġ politiku li kellu jwassal min-naħa tal-gvern għalkemm l-inkariku tiegħu kien propju hekk. Kenna dal-istess xut illi l-ewwel jgħid ħaġa u mbagħad jgħid ħaġa oħra u allura evidentement illi issa aktar minn qatt qabel nafu li dan ir-rapport huwa rapport illi qed jintuża b'mod politiku għalkemm il-gvern qed jagħmel minn kollox biex jipprova jaħbid l-informazzjoni. U allura iktar minn qatt qabel l-urġenza biex l-oppożizzjoni kollha aċċess għal dan l-rapport issa hija waħda imminenti. Il-kawża ġiet differita għal Jannar u f'Jannar nispera li konna waħda mis-seduti konklusivi min-naħa tagħna ħalli kemm jista' jkun malajr ikollna d-deċiżjoni min-naħa tal-imħallef.